Il-President tal-MUMN Paul Paċ jattribwixxi l-problema ta' nuqqas ta' sodot u l-iffullar ta' nies imorru l-emerġenza biex jinqdew għal fatt li l-Gvern baqa' ma ħax deċiżjonijiet importanti biex il-problemi loġistiċi li għandna issa fil-qasam tas-saħħa jiġu indirizzati darba l dejjem. Jekk biex biddel ċertu strateġija fis-saħħa tal-pajjiż, inkluż l-żvilupp tal-kura primarja, hija deċiżjoni politika, ġifieri huma deċiżjoni ta' ċertu portata li f'tal 4 snin naħtlenihom għax ma minna xejn minnhom. Paċ jgħid li l-problema baqgħet kostanti. Mill-bidu ta' April ta' dis-sena ma kenniex ġurnata waħda li ma kenniex pazjenti jew fl-erjatu jew fil-pediatric corridor. U ċifri huma mhux żgħar ta' wieħed jew 2 pazjenti biex ngħidlek l-erjatu jkollna mill-inqas 22 pazjent u fil-pediatric corridor illum hemm xi 22 pazjent ieħor. Il-Gvern iffaċċjat b'dawn il-problemi iżda mhux jammetti. Fl-opinjoni tiegħek għadna laqqas biss identifikajna. Laqas qed nammettu. Ftit tal-ġimgħat ilu l-Ministru Joe Kassar ikkritika b'mod qawwi ħafna rapport li fil-qasam tas-saħħa poġġa lil Malta fi 26 post minn 34 pajjiż. Dwar l-atteġġament tal-Ministru Kassar, l-eks President tal-Partit Nazzjonalista u tabib Frank Portelli għalek. Ġifieri d-Danimarka u daw il-pajjiżi Holland illi ġew minn ta' quddiem, daw għadu jaqraw. U għalu mela minn hawnhekk nistgħu nirranġaw. Aħna x'għamilna? Kif joħroġ xi rapport li jikkritikana għalina kif tajjeb allura naċċettaw u tismana nikwotaw fil-ħodu fl-ofsinhar u fil-għaxija. Però jekk ikun kontrina, dawna l-istess kriterji għal kulħadd tużaw ta'. Jiġifieri mhux qabdu lil Malta. L-eks-President tal-Partit Nazzjonalista jgħid li sptar fil-privat li jħalli l-pazjenti fil-kuritur jingħalaq. Sex ikollok inti double standards, kieku jkun hemm sptar fil-privat illi qed jitratta l-pazjenti fil-kuritur jalquh. Għaliex? Għax mhijiex kura aċċettabbli li inti titratta in-nies fil-kuritur ma tirċivix u ma jkollokx ir-riżultati ma tirċivix l-aħjar treatment.